Is-Sinjura Michelle Muscati naqdet mat-tim Malti tal-Olimpjadi Speċjali f'Los Angeles waqt l-aħħar preparamenti tiegħu qabel il-bidu tal-logħob dinji. Il-mara tal-Prim Ministru faħret lill atleti Maltin għal ħiliet u d-determinazzjoni tagħhom biex jipparteċipaw. Nafu li ħafna minn dawn l-atleti tagħna għaddew minn ħafna dbatija f'ħajjithom, għandhom ħafna challenges, imma xorta b'mod pożittiv qegħdin hawnhekk lesti għal din l-avventura u nawgurawlhom l-akbar u l-aqwa suċċess. Is-Sinjura Muscati għal President Onorarju tat-Tim Malti. Anna Kallejja, l-kap tal-Special Olympics Malta, irringrazzjat lil Marti il-Prim Ministru u l-fondazzjoni tagħha Marigold. Dan għall-impenn bla preċedent lejn atleti Maltin u tal-li kien possibbli jipparteċipaw fil-logħob dinji tal-Olimpjadi Speċjali permezz ta' fondi, għarfien u appoġġ. Waqt il-logħob li jibda fil-25 ta' Lulju se jipparteċipaw ma' 7,000 atleta minn 177 pajjiż. Il-kontingent Malti hu magħmul minn 22 atleta li se jipparteċipaw f'6 dixxilpini differenti. Dawn huma l-atletika, aquatics, boċċi, bowling, ġinnastika artistika u table tennis. Iċ-ċerimonja tal-ftuħ li se ssir fil-Los Angeles Memorial Coliseum se tkun trasmessa mill-istazzjoni ESPN u fiha se jieħdu sehem artisti internazzjonali bħal Stevie Wonder, Avril Lavigne u Nicole Scherzinger.